Matul din is-sena l-ħaddiema tal-korpi ddixxiplinati taw l-aqwa prova ta' kemm huma reżiljenti f'xogħolhom minkejja l-isfidi li affaċċjaw. Dan qalu l-Ministru għall-Intern is-Sigurtà Nazzjonali u l-Infurzar tal-Liġi Byron Camilleri li f'jum il-miliet żar lill-ħaddiema tal-korpi ddixxiplinati u raddilhom ħajr tax-xogħol li jagħmlu biex iħarsu s-sigurtà tal-Maltin u l-Awċin. Il-Ministru Camilleri żar l-assa l-Pulizija f'Raħa Ġdid, iċ-ċentru tal-operazzjonijiet tal-Forzi Armati ta' Malta f'Ħalluqa, il-faċilità korrettiva ta' Kordin u l-istazzjon tat-tifi tan-nar fl-istess żona. Huwa qal li jinsab gburi b'daw il-ħaddiema u saħaq kif il-Gvern qed jagħmel l-almu kollu biex jgħinhom. Ħadd pjaċir niddiskuti magħhom dwar din is-sena li għaddiet, l-isfidi li ġabet magħha, kif ukoll l-investimenti li għamilna bħala Gvern fil-korpi dixxiplinati tagħna. Fosthom mhux biss investiment fil-makkinarju li huma jużaw, iżda investiment fil-ħaddiem, illi diversi ħaddiema tajnihom diversi żidiet fis-salarju fil-kondizzjonijiet tagħhom. Il-Ministru Byron Camilleri semma kif bħal dawk li żaru hemm eluf ta' ħaddiem oħra f'setturi differenti, bħal dawk li jaħdmu f'servizzi ta' detenzjoni u l-awas li wkoll m'għandhomx festi.